kienu għal-ħabta ta' s-satajn u nofs ta' s-sibt wara nofsinhar meta Marco Paċ ta' 41 sena minħal Ormi, magħruf bħala il-Pinzell, ħabat b'karozza li kien qed isuq fil-kappara. Minn tarif li għandu One News jirriżulta li Paċ kien qed isuq Mercedes li mhijiex irreġistrata f'ismu fit-triq Mikiel Anton Vassalli. Mali kienet idur ma' roundabout marufa bħala tal-gas, ħabbad fuq wara ta' karozza missjuqa minn mara ta' 50 sena minn San Juan. Il-Pinzell allegatament ħareġ mill-karozza u beda jargumenta mal-mara. Persuni li kienu fuq il-post jgħidu lil One News illi ħin minnhom kien se jħeb għall-mara iżda intervjenew il-Pulizija. Kien hawn li Paċ ipprova jħeb għall-Pulizija u minnu fih ġie arrestat. Il-mara bdiet tilmenta minnu ġieħ fonqa u fuq il-post issejħet ambulanza illi ħaddi tal-isptar. Sa dan it-tant aktar qabel il-Pinzell kienet isuq veloċità eċċessiva fi triq il-kbira ħal-Ormi fejn dak il-ħin kien hemm il-Pulizija u kru ta' One News illi kienu fuq il-post fejn kien għadu kif it-tajjer raġel somru ta' 25 sena minn karozza oħra missjuqa mir-raġel ta' 52 sena minn ħalluqa. Minkejja li rali l-Pulizija Paċ baqa' għaddej bil-konsegwenza li l-kru ta' One News u anke l-istess Pulizija kellhom jersqu minn nofs biex ma jispiċċawx jittajru mill-Pinzell. Hekk kif ra l-Pulizija joħodlu n-numru, Paċ waqaf madwar 60 metru l-bot u reversja lejn il-Pulizija veloċità kbira. Iżda ftit tal-ħin wara tħalla jitlaq. Marco Paċ qed jistenna biex jgħaddi żewġ ġurijiet, wieħed dwar iqtil ta' Viktor Magri magħruf bħala iċ-ċinku f'Diċembru tal-2004 ftaqali u l-ieħor fuq attentat ta' qtil ta' numru ta' Pulizija sena wara fħal Ormi.